Fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena l-ekonomija Maltija kibret brata ta' medja ta' ftit aktar minn 3% li rappreżenta tkabbir li hu darbtejn aktar mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Dan is-suċċess għal pajjiżna wasal f'kuntest fejn diversi pajjiżi fosthom il-Latvja, il-Lussemburgu, l-Ungerija, l-Awstrija u s-Slovenja irreġistraw tnaqqis fil-produzzjoni ekonomika tagħhom. Skont ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO, jirriżulta li matul it-tieni kwart tal-2025 Malta kellha rata ta' tkabbir ekonomiku 7 darbiet aktar minn dik osservata fl-Italja u fil-Ġermanja, waqt li 4 darbiet aktar mir-rata reġistrata fi Franza. B'mod ġenerali tkabbir nominali ta' 5.6% baqa' ftit ola mill-mira stabilita fil-Viżjoni Ekonomika Nazzjonali Malta Viżjoni 2050, dik ta' medja annwali ta' 5%. Madwar 40% mit-tkabbir ekonomiku fl-ewwel nofs tas-sena kien riżultat ta' żieda fil-konsum domestiku, partikolarment dak mill-familji. Din iż-żieda tirrifletti r-rekord storiku fid-dħul tal-ħaddiema f'pajjiżna li laħaq il-5.1 biljun euro sal-aħħar ta' Ġunju li huwa aktar minn 9% ogħla mill-istess perjodu s-sena l-oħra. Din iż-żieda ġiet attribwita prinċipalment għal ftehim kollettiv ġdid fil-qasam tas-settur pubbliku li wassal għal żiediet sostanzjali fil-pagi. Minn barra hekk l-investiment privatu u l-infiq pubbliku komplew jappoġġjaw il-momentum ekonomiku. Il-bilanċ tal-pagamenti internazzjonali ta' Malta żdied b'mod notevoli grazzi għal żieda ta' aktar minn 610 miljun euro fl-ewwel nofs tas-sena. Dan seħħ minkejja kundizzjonijiet esterni diffiċli, inkluż tnaqqis fir-ritmu ekonomiku globali u teddid ta' tariffi ġodda imposti mill-Gvern Amerikan. Is-saħħa kompetittiva ta' kumpaniji Maltin kienet appoġġjata minn prezzijiet relattivament stabbli tal-enerġija u nuqqas ta' taxxi ġodda, b'kontrast ma' pajjiżi oħrajn li qed iħabbtu wiċċhom ma' pressjonijiet finanzjarji u soċjali. Ħafna pajjiżi Ewropej qed jimplementaw il-politika ta' austerità bħal żieda fit-taxxi u qtieħ fil-budget soċjali li b'mod ġenerali qed jolqtu l-konsum domestiku b'mod negattiv. Sa dan it-tant skont l-NSO is-settur diġitali f'pajjiżna kompla jikber b'mod sinifikanti bi kważi terz ta' tkabbir fl-ekonomija f'dan il-qasam attribwita l-attivitajiet relatati mat-teknoloġija u l-innovazzjoni. Dawn is-sitijiet ġew reġistrati wkoll fis-servizzi professjonali u amministrattivi kif ukoll fis-servizzi finanzjarji fil-waqt li l-industrija tal-lukandi u ristoranti gawdew minn żidiet qawwija wara żieda rekord fit-turiżmu. B'reazzjoni għal dawn ir-riżultati pożittivi, il-Prim Ministru Robert Abela fuq il-midja soċjali qal li dan ukoll qed jinkiseb minkejja li l-ekonomija globali tinsab f'inċertezza kbira. Dr. Abela tenna li bis-saħħa tas-sussidji u l-akbar tax cut fl-istorja Malta wkoll qed tgħin li n-negozji jkomplu jikbru.